Kif nhar l-erba' li ġej, Simon Busuttil mistenni jiġi maħtur bħala mexxej tal-Partit Nazzjonalista kienu bosta reazzjonijiet kontrastanti brabta ma' din l-aħbar. Reazzjonijiet li ġew ukoll riflessi bir-riżultat tas-Sibt filgħaxija, kif ħareġ biċ-ċar li għalkemm il-magna interna tal-Partit Nazzjonalista għamlet sforzi kbar sabiex Simon Busuttil iġib il-maġġoranza ta' 2/3 tal-Kunsilliera Nazzjonalisti mal-ewwel round, dan irnexxielu biss jikseb ftit aktar minn 50% tal-voti. Dan ir-riżultat juri biċ-ċar ukoll li għalkemm il-Kunsilliera Nazzjonalisti ġew magħżula b'reqqa kbira biex Simon Busuttil isib is-sodda mifruxa meta jikkontesta l-kariga ta' mexxej nazzjonalista, nofs dawn l-istess kunsilliera vvutaw kontra l-kurrent ta' min kienet jipprova jiddettalhom l-għażla tagħhom. Dan kollu se jwassal biex il-klikka interna manipulata mill-eks Ministru Nazzjonalista Austin Gatt tibqa' tirrenja fid-Dar Ċentrali, kif Busuttil ftit li xejn jista' jagħmel sabiex jeħles minn dawk l-istess persuni li mbuttawh biex jirbaħ din it-tellieqa. Dan ir-riżultat ħaset ukoll il diversi nazzjonalisti ġenwini li verament xtaqgħu bidla mill-qiegħ fil-partit. Nazzjonalisti li raw lil Simon Busuttil bħala parti sostanzjali mit-telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fil-fatt Busuttil innifsu kien ftaħar li kienu l-moħħ wara l-programm elettorali illi fassal il-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Programm illi ġie riġettat b'mod qawwi mill-elettorat Malti fid-9 ta' Marzu li għadda. L-istess Busuttil kienu koll il-moħħ wara diversi kummenti dispreġjattivi intiżi biex joħolqu qasma fost il-poplu Malti Wawċi matul il-kampanja elettorali li għaddiet. Fil-fatt meta kien jokkupa l-kariga ta' Viċi Kap Nazzjonalista, Busuttil irrefera l-membru parlamentari Laburista Deborah Xkembri bħala persuna illi għandha wiċċ ta' nazzjonalista. Partit Laburista vera illi issa għamel rapper sabiħa, jippakkeġġja lilu nnifsu f'rapper sabiħa, juża nies bħal Deborah pereżempju li ġejja mill-Partit Nazzjonalista fuq ir-rapper għaliex Deborah għandha wiċċ ta' nazzjonalista u allura jtara kemm jiena sabiħ. Mhux vera Deborah, mhux vera? Dan kollu jkompli jikkonferma li għalkemm ser ikunu qegħdin jinbidlu l-uċuħ fl-ola kargi tal-partit, l-attitudni diviżiva u arroganti li kienet iddomina il-politika nazzjonalista matul dawn l-aħħar snin ser tibqa' tirrenja xorta waħda.